kont 15 qed nagħlaq low levels u minn dakinhar lem inti Brian Muscat tafu. Brian Muscat jikteb jirrex tapal għadu kemm jidderġi il-Pento. Ektaraħ tarfu ta' kien jaħdem magħna wkoll fuq Minibugs u hekk insomma dak iż-żmien kien Head of Children's Programs. U kien hemm Charles Stroud, kien Head of Programs m'iniex ċerta għax imbagħad tant inbidlu l-karigi. U meta tngħidlek kont immur kull jum sakemm għażżistilhom żobbhom u għaluli ħantuk 5 minuti fil-ġimgħa. Tajjeb. U daqsi. Kont mur kull jum mhux kont tagħmel. Irid nixtaq kif ħanibqa' ħattuni xi ħaġa. Tuni xi ħaġa, tuni. Kollkom xi ħaġa minn dak vera fitt. Imma qabel dal-punt kont tagħmel wiċċek. Ftit li xejta. Għax trid ċertu mhux qardir, ma nafx eżatt x'inhi l-kelma. Wanted ħafna konfidenza. Tu trid tkun hemm ċertu determinazzjoni li f'daqqa waħda sibt. Xtaqt nagħmilha. Kont mur fittex il-da Brian u l-da Charles. Kien hemm Sandra li mbaddrati Sandra kienet ir-receptionist dak iż-żmien u tuħsib il-bookings, tipo reġaġi. Imma almenu kont hu David. Allura ma ara din jilħu David qed tifhem ma kelli dik il-biċċa tax-xogħol, kelli dik il. All right, ġejt sew. U kont tagħmel ta' biruħek ta' parzet mort biex tara l-David? Le, kont immur biex nkellem ħankellem il-Charles mhux hawn, Brian ħankellem lilu. U mbagħad insomma. Kemm da meta għaddejja din il-xhur. Sa qabel dak imbagħad peress li rid indaħħal si, imbagħad qed ngħidlek kont determinat li xi ħaġa fuq it-television ħanagħmel. U kien hemm dak iż-żmien Hector Bruno u George McAuliffe kienu jagħmlu xi programm tad-daħk u kellhom bżonn udjenza. Desperate. U kont immur mal-udjenza. U darba fil kienu jagħtu one-liner ċajta. U darba meslili biex ngħid ċajta fuq il-programm ta' Hector Bruno George McAuliffe. Nistija ma nistax niftakar x'kien jismu. U ma ngħid isem ta' xi programmi ieħor, ma nix ċert nisbaħ mill-oħra għandek ikun, m'iniex ċert. U kont qed nidħol hekk in-net, nara kif nidħol u nara kif nagħmel din il-biċċa tajjeb. U insomma, u fl-aħħar iddeċidew wara assistom illi tuni dil-5 minutes features waqt Bugs.net il-programm ta' Andrea Kassar ta' kismin kienu ħajibdew. Bugs.net u Minibugs fl-istess ħin. Sewa. Tajjeb, u kienu ħajarġew jillunċjaw bil-kbir il-programmi ta' television ta' tfal li l-lum il-ġurnata more or less piċċaw. Għasadhom isiru, taf kif sar tattiv pejli. Daw kienu vera cult hit, daw Bugs.net Minibugs. Mela. U bdejt Bugs News. Konna qabtuna ma' Ġenis Darmanin dak iż-żmien biex tina idea ta' xirdu nagħmlu niftakarni nagħmel il-news lura. L-ewwel feature kien lura l-iskola kien il-feature u nmorru l-librerija. Il-librerija kellu tkollha illum qassa prezza. Jifri llum jiġu interns magħna fil-kumpanija tagħna. Ma jipprezzaw ġent illum kemm tikteb diska. Whatever, qabel konna ninżlu fil-librerija, tara fuq il-librerija tikteb jien naf Google Dolls u hekk isib il-CD, 99.9% is-CD kun serqu xi ħadd ieħor, allura ma ssibx dak is-CD number, tifhem, so on and so forth, sakemm biex taqgħad da. Qed tifhem u mbagħad toħroġ il-prodott tiegħek u ħareġ. U bqajt sejjer hekk, tipo mbagħad li bdejt nagħmel once li daħħalt sieqi, taf kif u mbagħad bdejt nipprova dejjem infettaq kif. U mbagħad kien ikun hemm hawn bżonn floor manager, nidħol. Għaw bżon production assistant fil-program ta' Reġjon ma' Fader Charles Tamone. Nidħol. Mela, tlaqna?